Bil-flus li qed jieħdu Steward nistgħu nagħtu ħafna aktar lil pajjiżna u lill-poplu Malti u Għawdxi kollu. Flus li jistgħu jintużaw għal servizz aħjar fis-settur tas-saħħa. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-ħabarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri u mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Stephen Spiteri qal li l-poplu Malti huwa marbut bil-beħ ta' 3 sptarijiet fejn anke l-unika sptar ta' Għawdex ikoll spiċċa nbigħ lil privat. Turija ċara ta' kuntratt skandaluż, hekk kif il-kumpanija privata Vitals li daħlet għal dan id-deal spiċċat sparixxiet bi 38 miljun euro fil-but u Ramtu Muluri telaq b'5 miljun euro bonus, dan kollu mit-taxxi tal-poplu Malti u Għawdxi. Stephen Spiteri qal li b'dawn il-flus il-Gvern se jagħti aktar mediċini lil pazjenti morda bil-kanċer, jinvesti aktar fis-saħħa mentali, iżid il-mediċini fuq il-formularju tal-Gvern, jinvesti aktar f'xiri ta' apparat modern u jżid ir-riżorsa umana. Huwa qal li dan kollu huwa insult għall-poplu Malti u dan mhux qed jgħidu biss il-Partit Nazzjonalista iżda wkoll diversi unions. Irridu naraw iva bħal oppożizzjoni illi dan il-kuntratt jieqaf. Jieqaf għaliex aħna nemmnu li dan l-isptar li jifforma daw l-isptarijiet li jiffurmaw parti mill-health services ta' pajjiżna, mill-core service, ġifiri servizz li hu tant importanti, is-saħħa, l-qasam tas-saħħa ikun amministrat mill-Gvern tal-ġurnata. Għax hemmhekk intieħu l-aħjar kwalità. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija fakkar kif hu fetaħ kawża l-qorti sabiex dawn it-3 sptarijiet jerġgħu jingħataw lill-poplu Malti għax ta' kuljum il-poplu għadu qed jinsteraq il-miljuni u fakkar kif dan il-ftehim sar minn wara dar il-poplu. Adrian Delija qal li fil-qorti stess il-kumpanija Steward ammettiet dan il-falliment u ser hekk kif minflok 300 miljun utilizzawhom u tejbu s-servizz nefqu biss 60 miljun u kważi ma sar xejn. Huwa wera numru ta' paġi mir-rapport li ġie ppreżentat fil-qorti li jindikaw kif il-ftit titjib li sar kienu wieħed minimu ħafna. Adrian Delija qal li fil-mument li l-Prim Ministru Robert Qabela jwaqqaf dan il-kuntratt, il-poplu Malti jkollu aktar flus li jistgħu jintużaw għal servizz ta' saħħa aħjar. Waqqaf dan il-kuntratt illum. Jekk ma twaqqafx dan il-kuntratt illum għada trid tgħidilna għalfejn infaqt minn flusna dawk il-mijiet ta' eluf iktar. Ix-xahar id-dieħel għalfejn infaqt minn flusna dawk il-miljuni iktar. Is-sena d-dieħla għalfejn infaqt minn flusna il-mijiet ta' miljuni. Adrian Delija qal dak li qed joħroġ mill-qorti qed jippreżenta lil Robert Qabela l-verità kollha ta' dak li qed iseħħ fis-settur tas-saħħa. Iżda quddiem dan kollu għandna biss skit totali mill-Prim Ministru.